dak iż-żmien id-dixxipli ta' Ġesu staqsewh: Mela kif jgħidu l-kittieba li l-ewwel għandu jiġi Elija? U weġibhom: Elija jiġi iva u jerġa' jqiegħed kollox postu. Imma ngħidilkom, Elija ġaġi u huma baqgħu ma rfuhx, imma ġibu ruhom miegħu kif oġobhom. Hekk ukoll bin il-bniedem għandu jsofri minnhom. Imbagħad id-dixxipli fehmu li hu kien qiegħed jgħidilhom għal Ġwanni l-Battista. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Alla jagħti sinjali biex juri dak illi għandu jiġri. Ġwanni l-Battista kien wieħed minn dawn is-sinjali li jipponta lejn Ġesu u li prepara għal miġja tiegħu. Ġwanni wetta il-ħidma essenzjali tal-profeti kollha li jidik li juru lil Kristu. Ġwanni huwa l-aħħar u l-akbar profeta tas-Saltna l-qadima li nsibu fit-Testament il-Qadim. Il-Lut kienu jistennew li meta l-Messija ikun se jiġi, Elija jidher fuq l-art biex ixandar il-preżenza tiegħu. Ġwanni jimla ir-rwol ta' Elija billi jipprepara t-triq għal Kristu permezz tal-predikazzjoni tiegħu tal-mamudija, tal-indiema u tat-tiġdid. Bħala għaddejja ta' Alla li qegħdin nistennew bil-ħerqa it-tieni miġja tal-mulej, aħna wkoll imsejħa biex nippreparaw għal din il-miġja billi nitbedu minn ħajja ta' dnub u nsommu il-bogħod kull ma jista' ifixkilna milli nwettqu r-rieda ta' Alla f'ħajjitna. U inti ħerqan biex tagħmel ir-rieda ta' Alla u preparat biex tintaqa' mal-mulej Ġesu meta jerġa' jiġi fil-glorja tiegħu? Mulej Ġesu, għamel illi jien mhux biss nisma' kemmtek imma ngħixha u nxandara l-istess kif għamlu il-profeti mqazza tiegħek. Għażiża Marija, kun int id-dawl u l-kewba tiegħi li twassalni għand ibnek Ġesu. Int li dejjem ippuntajt lejh u dejjem għattinna għamlu dak li jgħidilkom hu. Ma enni nagħmel dejjem dak li jgħidli hu u mhux dak li naħseb jien jew dak li tgħidli d-dinja. Grazzi ma. Amen.